L-aħħar stħarriġ tal-Malta Today jidher li qed iċċaqlaq l-ilmijiet mhux ħażin fil-Partit Nazzjonalista b'esponenti tal-establishment u tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil ikomplu jitfgħu l-pressjoni fuq il-kap Bernard Grech sabiex jisfen mad-diska tagħhom. Dan ħareġ biċ-ċar waqt programm tal-analiżi tal-ġurnali li ħadd filgħodu fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista u li fih ipparteċipa David Take. Take magħruf bħala wieħed mill-pilastri ewlenin tal-fazzjoni Busuttil u ħabib sew ta' Jason Azzopardi kien ċar fi kliemu meta rreaġixxa l-istħarriġ li kompla jikkonferma distak sinifikanti bejn iż-żewġ partiti politiċi u l-mexxejja tagħhom. F'mument minnhom Take tefa' botta lejn il-kap attwali bħalli kieku tax jifhem li Bernard Grech ma jistax jibża jiġbed il-linja li kien jieħu Simon Busuttil. Il-partit irid jieqaf, jaħseb u jiddeċiedi jekk huwiex se jibqa' marbut minn din il-biża' ngħid jien li ħakkmitu illi hemm ċerta deċiżjonijiet li qegħdin nibżgħu neħduhom bħala partit qed nitkellem mhux qed nipponta soba lejn ħadd. Għax nibżgħu illi immorru lura flok il-qoddim. Dwar din id-dikjarazzjoni One News irrefera s-sorsi tiegħu fid-Dar Ċentrali. Hemm ikkonfermaw ma' dan l-istazzjon kif dan id-diskors minn Take kien messaġġ ċar lejn il-kap. Spjegaw kif dan il-klim kellu referenza ewlenija għat trikki li feġġew ftit tal-ġimgħat ilu bejn Jason Azzopardi u Adrian Delija. Żviluppi fejn fihom Jason Azzopardi kellu jirtira l-allegazzjonijiet dwar l-ex kap Adrian Delija fejn fost oħrajn kien allega li huwa kellu mijiet ta' messaġġi mal-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja Jorgen Fenech. Fil-fatt l-istess sorsi qalulna kif Take hawnhekk kien qed jinsinwa l-fatt li Bernard Grech beża jkeċċi lil Adrian Delija. Tul l-intervista Take baqa' jsostni din il-pożizzjoni. Inneħħu din il-biża' illi nieħdu deċiżjonijiet, għax għandna biża' illi nieħdu deċiżjonijiet. U ngħidu għada, ħanieħdu deċiżjonijiet, ħanieħduhom in good faith, ħanieħduhom bl-iktar mod matur, perejjo nimxu l-qoddim. Intant David Take kellu kritika wkoll għall-politika li qed joddotta l-partit fosthom dik li tolqot iż-żgħażagħ. Il-policies li forsi kienu jiġbdu liż-żgħażagħ fl-2003 mhumiex l-istess policies illi ħajjiġbru u jattiraw liż-żgħażagħ 20 sena wara. Għaddew 20 sena mill-aħħar mument fejn il-Partit Nazzjonalista kien jispira. Fuq din id-dikjerazzjoni s-sorsi ta' One fid-Dar Ċentrali spjegawna kif Take għal dan minħabba skuntentizza kbira dwar il-mod ta' kif Bernard Grech indirizza l-liġi li tirregola l-użu responsabbli tal-kannabis. Fil-fatt spjegaw kif din l-iskuntentizza mill-establishment waslet ukoll wara l-fatt li Bernard Grech għaxxaqa f'intervista partikolari fejn iddikjara lil Partit Laburista mar tajjeb fis-servej fost votanti żgħażagħ għaliex introduċa l-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. Robert Abela prova juża dil-kwistjoni tal-kannabis biex min għalih jena u rnexxielu ta' wkoll sa ċertu punt għaliex is-servej tal-ħadd li għadda wera illi żgħażagħ anke resqu aktar li Partit Laburista.